Jiena Noel Bartolo insemmilkom u nilqakom għal dan il-programm speċjali sejrin nitkellmu fuq Omna Marija, sejrin nitkellmu fuq it-talba ta' Rożarju, sejrin nitkellmu fuq dawn iż-żewġ avvenimenti kbar fil-ħajja tagħna u kif dawn ħanarawhom maquda mal-familja. Marija hija l-om tagħna u allura hija wkoll l-om tal-familja tagħna. It-talba tar-Rożarju fiha nimmeditaw diversi momenti mill-ħajja ta' Ġesu. Marija għexithom daw il-momenti. Ejjew flimkien nidħlu aktar f'din it-talba sabiħa. U biex nagħmlu dan miegħi fl-istudio għaw Father Hayden li sejjer jgħinna nifhmu aktar ir-Rożarju u l-familja. Insellimlek, Father? Insellimlek, Noel, u nsellim anka l-semmija kollha tagħna f'dan il-mument. Father Hayden, xtaqt nitkellmu dwar din it-talba sabiħa, talba importanti għalina l-insara, talba importanti jiena ngħid mhux biss l-insara manka għall-komunità kollha li teżisti fid-dinja. Għax qegħdin nitkellmu fuq xi ħadd li huwa partikulari li ma kienx hawn bħalu, qed nitkellmu fuq il-ħajja ta' Sidna Ġesu Kristu. Iżda fuq dan nitkellmu forsi ftit minn iktar momenti iktar tard. Għalhekk xtaqt li l-ewwel nitkellmu dwar x'qal il-qdusija tiegħu il-Papa Benedittu 16 meta kien f'Malta dwar din it-tema li sejrin nitkellmu jiġifieri dwar ir-Rożarju u l-familja. Hekk Noel propju l-qdusija tiegħu Benedittu 16 propju fit-18 ta' April tal-2010 meta kien qed jagħmlilna l-żjara pastorali tiegħu bħala rajta Knisja Universali f'Osta f'Malta. Meta kien jagħmel qudiesa fuq il-Fosos, wara l-qudiesa ġie ppreżentat bi ġbija li aħna l-Maltin nożżuha ħafna, ġbija tal-Madonna ta' Pinu. U l-Papa wara li poġġa, qabel ma poġġa l-warda li huwa tali l-Marija hija tradizzjoni antika fil-Knisja li l-Papa jibgħat warda l-santwarji Marjani bħala sinjal ta' mħabba ta' iben leha u anka biex jitlob il-ħarsin u l-protezzjoni ta' Marija fuq il-komunità Nisranija. Waħda minn dawn il-wardit propju qiegħda hawn Malta issa. Però lilna l-Maltin kien tagħna messaġġ li mhux ta' min wieħed iwarbu jew jinsih. Kien qal innek meta intom tirringrazzjaw, meta jkollkom intenzjonijiet partikolari tat-talb u meta titolbu l-protezzjoni tas-sema għal maħbubin tagħkom, hija drawa tagħkom li dduru lejn l-imqazza Verġni Marija, il-Knisja u tagħna. Jien naf bid-devozzjoni partikolari tal-poplu Malti lejn Alla, espressa b'fervur kbir lil Madonna ta' Pinu. U għalhekk għandi pjaċir nieħu l-okkażjoni biex nitlob quddiem il-ġbija tagħha miġjuba hawn apposta minn Għawdex għal din l-okkażjoni. Jien nieħu wkoll pjaċir nippreżenta warda ta' deb lila bħala sinjal ta' mħabba filjali li naqsmu lejn Alla. Nitlobkom b'mod partikolari li titolbuha taħt it-titlu Sultana tal-Familja. Titlu miżjud ma' litanija tal-Loreto mill-maħbub predeċessur tiegħi il-Papa Giovanni Paolo II li f'aktar minn okkażjoni waħda sar dawn ix-xtut. Il-Papa hawnhekk qed jagħmlilna stedina u ta' min anke aħna bħala komunità ta' Nsara f'Malta nerġu niftakru din l-istedina l-Papa għamlilna biex induru lejn il-Madonna li aħna tant inħobbu imma nduru lejha bħala Sultana tal-Familja. Naħseb jiena l-fatt li l-Papa ma talabniex induru lejn il-Madonna taħt xi titlu ieħor imma taħt titlu ta' Sultana tal-Familja qed jagħtina ħafna messaġġar sabiex il-familji tagħna impoġġuhom taħt il-ħarsien ta' Marija, sabiex il-Marija nħossuha parti mill-familja tagħna, diġà hija parti mill-komunità Nisranija għaliex il-Madonna mhijiex lilin mill-komunità Nisranija, propju il-figura ta' Marija nistgħu napprezzaw aktar daqs kemm narawha li hija parti mill-komunità Nisranija kif kienet fl-ewwel komunità tal-Insara meta Marija kienet parti minnhom, letteralment waħda minnhom. Il-Papa qed jagħmilna stedina sabiex il-Marija indaħluha ġewwa. Indaħluha f'kull familja tagħna u tkun is-sultana tal-familja. U Marija kif tista' ssaltan fil-familji tagħna? Naħseb jiena wieħed minn mezzi li huwa fix-xewqa ta' Marija kif ħanaraw li hija trid tagħmel dan hija permezz tat-talba ta' Rożarju.
illi il-Papa Giovanni Paolo II apparti li qed nisimgħu iktar kemm kien devot tar-Rużarju, issa anke joħorġu ċerti stejjer mill-posturatur tal-kawża tiegħu qabel ma jsir propju beatu. Imma il-Papa kien kiteb Giovanni Paolo II bejn l-2002-2003 kien ħallinna ittra sabiħa immens li titratta dwar ir-Rużarju tal-Verġni Marija. Ekku f'din l-ittra Giovanni Paolo II għamel ħafna enfasi li t-talba ta' Rużarju hija talba li għadha relevanti ħafna l-żminijietna minkejja li forsi wħud tilfu r-relevanza tagħhom għax jarawha talba jew antika u jarawha talba boring. Fil-fatt Father Hayden, din hija u naħseb waħda mill-ħsibijiet li tiġi f'ħafna mħuħ ta' diversi nies. Isa t-talba tar-Rużarju hija talba tal-passat. It-talba tar-Rużarju isa talba ta' nies ta' ċertu età. Imma allura il-Papa qed jgħidilna bil-maqlub ta' dan. Fil-fatt Giovanni Paolo II jagħmel ħafna enfasi kif anka t-tfal u żgħażagħ ngħinuhom biex jiskopru din it-talba. U wieħed mill-affarijiet li Giovanni Paolo II jenfasizzajja jgħid li r-Rużarju jinstu nifhmuh mill-loġika tal-imħabba. Għaliex? Għax it-talba tar-Rużarju hija talba repetittiva. Qed nirrepetu l-istess Ave Marija fiha. Però jgħid jifhimha dik ir-repetizzjoni minn uħobb għax l-imħabba minnha nfisha tirrepeti tant drabi. Neħdu pereżempju daqsxejn l-arajjes bejniethom, il-maħbubin bejniethom. Kemm il-darba jirrepetu l-xulxin li jħobbu lil-xulxin. Modi tant differenti u xi drabi anke bl-istess mod. Mhix ir-repetizzjoni fiha nfisha, hija l-imħabba li hemm warajha. U allura l-mistoqsija li rridu npoġġu jista' jkun li forsi tlifna xi ftit minn din l-imħabba aħna li Marija. Allura tlifna xi ftit minn din id-devozzjoni lejn din it-talba tar-Rużarju. Ir-Rużarju nistgħu niskopruh jekk qabel niskopru l-preżenza ta' Marija. Jekk niskopru l-preżenza tagħha u verament nilqawha bħala l-om tagħna u nħobbuha, allura mbagħad nilqgħu din it-talba. Ċertament mhix talba tal-passat u raġuni hija waħda. Għaliex il-qalba tar-Rużarju hija meditazzjoni fuq il-ħajja ta' Ġesu u Ġesu mhuwiex tal-passat, Ġesu ta' issa. Jiġifieri aħna li rridu niffokaw verament it-talba tar-Rużarju fil-verità hija talba mhux tant lil Madonna imma hija talba mal-Madonna. U jekk inħarsu lejha b'dan il-mod li Marija qiegħda fil-ħajja tagħna u tagħmel il-mixja ta' fidi magħna anke mis-sema qed takkumpanja lilna il-Madonna nistħajjilha bħal meta Ġesu der lid-dixxipli ta' Emmaus. Ġesu daħal fil-mixja li d-dixxipli ta' Emmaus kienu qegħdin jagħmlu anke kienu qegħdin jitbedu. Daħal f'dik il-mixja magħhom. Marija meta tiġi fostna anke bid-deritt tagħha, nixtieq nikkwota l-Papa xi minnhom anke jsemmi dwar din il-ħaġa, hija letteralment li qed tidħol fl-istorja tal-umanità. L-umanità li qed titbiet minn Alla, imma bħalma d-dixxipli ta' Emmaus tbedu minn Ġerusalemm u Ġesu daħal f'din il-mixja jitbiet magħhom minn Ġerusalemm biex jiftħilhom għajnihom u jfissrulhom il-kelma, Marija bid-deritt tagħha tidħol fl-istorja tal-umanità li qed titbiet minn Alla. U Marija kif għamel Ġesu mad-dixxipli ta' Emmaus tfissrilhom hija l-kelma tal-Alla bil-messaġġi tagħha. Fil-fatti il-Papa Benedittus Giovanni Paolo II jitkellem b'mod sabiħ ħafna fuq din ir-rabta bejn id-deritt tal-Madonna u t-talba tar-Rużarju. Biex jurina kemm il-Madonna verament trid din it-talba tar-Rużarju, nixtieq nikkwota kelma b'kelma dak li Giovanni Paolo II. Jgħidilna hekk, ħafna sinjali juru li sal-lum il-Verġni Mbirka tixtieq li b'din it-talba tur il-ħsieb tagħha ta' tal-ulied kollha tal-Knisja li fdala l-feddej fuq is-salib fil-persuna tad-dixxiplu l-maħbub. Mara hawn ibnek. Il-Papa jkompli. Kulħadd jaf tajjeb bil-ġrajiet fit-seklu 19 u 20 li fihom l-om ta' Kristu urit ruħa u semmet leħina biex tħeġġeġ lil poplu ta' Alla għal din l-għamla ta' talba kontemplattiva. L-aktar li nixtieq insemmi minħabba l-effett kbir fuq il-ħajja tal-insara u minħabba l-arfin awtorevoli li kellhom il-Knisja huma d-deritt ta' Lourdes u Fatima. Fil-fatti huma żewġ deritt qed li huma marbutin b'mod speċifiku mat-talba ta' Rużarju għaliex ġewwa Lourdes nafu l-Madonna deret waqt it-talba ta' Rużarju lil Bernardett hija ħaġa li ma tantx ġrat fid-deritt storiċi ta' Knisja illi il-Madonna deret titlob it-talba ta' Rużarju mal-Viżjonarja ma' Bernardett fil-waqt li Fatima il-messaġġ huwa ħafna ċar deret taħt it-titlu s-Sultana
tar-Rużarju u għaltinna li bir-Rużarju jkollna il-paċi fid-dinja. Allura għaliex hija għal-qalb il-Madonna din it-talba tar-Rużarju? Jiena naħseb li it-talba tar-Rużarju hija ħafna l-qalba Marija għaliex iddaħħalna bħala jien nistħajjilha tagħmel hekk. Immaġin għandek u taqbad it-tifel iż-żgħar tagħha, tpoġġih f'ħoġora, taqbad album sabiħ tal-familja u li qiegħda f'dak l-album tibda ddawarulu u tispjegawlu huwa stess. Fir-Rużarju Marija tpoġġna fuq ħoġora u turina dal-album tal-ħajja ta' Ġesu. Il-iktar ħaġa li hemm f'qalb Marija minħabba talba tar-Rużarju, Marija fissata fuq Kristu. Marija għandha mħabba enormi, dak li San Pawl jgħid waħda mill-ittri tiegħu inħobbu l-Kristu bimħabba li ma tmut qatt. Waħda mill-ittri tiegħu hekk jalaqhom, jalla nħobbu l-Kristu bimħabba li ma tmut qatt. Marija li għandha l-qalb immakulata xi tfisser, ġifri għandha mħabba, għandha qalb mimlija mħabba. U l-ewwel imħabba tagħha hija l-imħabba li Ġesu. U trid li din l-imħabba taqsam magħna. Ġifri Marija taf illi is-soluzzjoni tagħna għal tant diffikultajiet li aħna għandna biex ikonna l-paċi, biex ikonna l-paċi fil-familja, biex ikonna l-paċi fid-dinja. Mhumiex is-soluzzjonijiet veri. Marija taf li s-soluzzjoni veri huwa Kristu. U bir-Rużarju huwa dak li tatina Marija. Marija tlaqqana kontinwament mal-persuna ta' Ġesu, però sbuħija hi li tlaqqana kif hi ltaqgħet miegħu. Jiġifieri r-Rużarju meta nitolbuh kif għandna nitolbuh vera, isir esperjenza ta' Ġesu mill-qalb ta' Marija. U naħseb dak li hu verament joġoba tant din it-talba għaliex hija x'kienet il-missjoni tagħha l-Madonna li tagħti l-Kristu lid-dinja. U forsi mhux dak li tibqa' tagħmel bit-talba tar-Rużarju qed tagħtihulna lura kull darba li aħna nimmeditaw fih. Meta tajt nitolbuh tajjeb veru, nimmeditaw fih. Father Hayden, kif għandna nitolbuh allura r-Rużarju? Ir-Rużarju rridu nevitaw illi jsir xi ħaġa pappagalleska. Iġifieri kemm edna Ava Marijiet jew kemm edna Rużarji u hemm ġerri. Ir-Rużarju għandu żewġ dimensjonijiet jew tlieta biex hekk verament nitolbuh tajjeb. L-ewwel ħaġa li irid ikun ibbażat fuq meditazzjoni fuq il-kelma t'Alla. Iġifieri, mo speċjali meta għandna anke ftit ħin u niċċelebrawh bħala komunità fil-bidu int semmejt anke talba tal-komunità Rużarju, illi fil-fatti Ġwanni Pawlu II jagħmel ħafna puxjatura biex ikun talba tal-komunità, mhux biss talba ta' individwu. Infakkar li huwa stess kull-ewwel 16 xahar kien imexxi Rużarju l-Vatikan. Ġwanni Pawlu II ħaġa li daħħalha huwa bħala Papa jitlob ir-Rużarju, fil-fatti qed anke rekordit fuq CD jien għandi kopja tiegħu, il-Papa qed jitolbu man-nies. Illi mhux ġast ħabbarna l-misteru u bqajna sejrin, imma meta t-tħabbira tal-misteru fir-Rużarju hija bħal meta jinfetaħ il-xenarju fuq waqt rexta, fetaħ is-separju. Jiġifieri rridu neħtlu f'dik il-ġrajja b'mod partikolari. Imbagħad meta nitolbu aħna l-Ave Marija, importanti ħafna li il-qofol tal-Ave Marija hija imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, dik il-kelma. Meta qegħdin ngħiduha qed infaħru l-Ġesu, nikkontem dik il-Ġesu rridu ndaħluha fil-misteru li nkunu qed nitolbu. Ħanati eżempju, aħna aktar tagħtu il-programm se naraw il-misteri tal-ferħ u aħna nirriflettuhom mill-perspettiva tal-familja. Jekk qed ngħidu qed nikkontemplaw l-ewwel misteru, l-Anġlu Gabriel ħabbar Marija kienet tkun Alla. Mela nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu u dak il-ħin qed inqimu f'qalbi bħala dak illi inkarna f'ġuf Marija. Jiġifieri il-Ġesu li jien qed nimmeda l-qima kull Ave Marija nidħol fih f'dak il-misteru. It-tieni wieħed pereżempju Ġesu illi Marija qed tiġġorru għand l-oħrajn. Allura qed nikkontemplah f'din il-mixja li nista' nkambat magħha b'mod personali nżid il-Ġesu kif jien qed inġorru għand l-oħrajn f'dak il-mument. Hekk Marija li qed weldu allura l-Ġesu li huwa fqir pereżempju. Meta qed ngħid tinbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, huwa Ġesu f'dak il-mument. Il-misteri kollha jsegwu. Il-Papa anke kien irrikmanda żieda żgħira f'dan il-mument tal-Ave Marija fil-fatti ħallija fil-libertà tagħna. Illi pereżempju meta ngħidu nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, maħħa nżidu Ġesu illi twilet fqir. U ma kull Ave Marija, pereżempju fit-tliet mesi tal-ferħ, nirrepetuha. U bekk inkunu qegħdin neħtlu verament f'din il-kontemplazzjoni ta' Ġesu u tidher aktar illi Rużarju huwa affukat fuq Ġesu u mhux fuq il-Madonna. U naħseb tielet aspett li importanti talba ta' Rużarju hija li mhux talba biss personali bejn u bejn Alla, però hija talba ekleżjali, ġifieri daħħalni frabta maħuti li huma nsara. Għaliex? Għaliex ir-Rużarju bħala talba ta' Marija li hija taqgħadni maħuti.
Jiġifieri irridu niskopru ħafna aktar id-dimensjoni komunitarja tat-talba tar-Rużarju anke bħala ċelebrazzjoni. U naħseb hemmhekk fejn jisir anke talba tal-familja u mhux talba tiegħi personali, għaliex il-familja hija l-ewwel komunità ħanuża kelma ma ninsewha, hija knisja domestika, ġifieri hija knisja tad-dar, jiġifieri l-ewwel komunità li fiha il-bniedem qiegħed hemm u li anke l-Vanġelu jgħaddi mill-familja. Ġesu meta sar bniedem għadda mill-familja, ma derx fostna bħala xi ħadd kbir, adult, lest. Ġifieri, aħna jista' jkollna din l-esperjenza ta' komunità id-dar li qed titlob flimkien b'din it-talba sempliċi. Allura prattikament it-talba tar-Rużarju hija ħafna l-qalb Marija ma nistgħu ngħidu li din hija t-talba ta' Ġesu. Ekku. Għaliex aħna l-ewwel ħaġa ħanieħdlu fl-esperjenza tal-ħajja tiegħu. U n-nisrani, meta tifhem in-nisrani min huwa? In-nisrani bil-mamudija huwa dak li jsir Kristu ieħor. Il-mamudija li ddaħħalna f'din ir-relazzjoni ma' Ġesu. Imma n-nisrani mhux dak li jimxi biss fuq il-passi ta' Kristu, huwa dak li ġi mibdul fi Kristu, l-għana ħari vera tal-ħajja nisranija trasformazzjoni sħiħa tagħna f'Ġesu. It-talba tar-Rużarju huwa wieħed mill-mezzi, mhux l-uniku mezz, imma nista' ngħidulu il-mezz Marjan. Tajjeb għax għandna s-sagramenti bħala l-mezzi tal-Knisja, għandna tal-personali tagħna ma għandna l-mezz Marjan kif aħna nitbidlu, nittrasformaw ruħna fil-persuna ta' Ġesu. Għaliex aħna nitbidlu kif jgħalmuna l-qaddisin kbar anke tal-bidu tal-Knisja, aħna nitbidlu f'dak li aħna nikkontemplaw. Iktar ma nikkontemplaw l-Alla aħna nitbidlu fih. U allura ir-Rużarju jsir mezz ta' nikkontempla l-Ġesu b'qalb Marija biex permezz ta' Marija nitbiddel aktar fi Kristu. U allura il-bniedem li jitlob ir-Rużarju inkun qiegħed ngħid sew qiegħed jirċievi għatta grazzi. Qed jirċievi għatta grazzi u grazzi kbar għaliex x'jiġri fir-Rużarju. Ir-Rużarju minħabba li qed nitolbu ma' Marija, ir-Rużarju jsir esperjenza ta' Pentekoste. F'liema sens? X'jiġifieri? Meta l-Madonna marret intaqa' ma' Eliżabetta, Eliżabetta x'ġarala? Żewġ affarijiet. Eliżabetta tirċievi għarfien dwar Marija. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ħinja dik li jemnet kull ma qbad jgħidilha l-mulej. Irċivit għarfien dwar Marija. U Eliżabetta imtlid bl-Ispirtu Santu. Aħna il-preżenza ta' Marija minħabba l-Rużarju huwa talba ma' Marija kif qed fil-bidu, il-preżenza tagħha bħala dik li hija mimlija bil-grazzja ixxerret fuqna id-don tal-Ispirtu Santu. U meta jiġi l-Ispirtu Santu fuqna, l-ewwel ħaġa li jagħmel jurina idaħħalna fil-misteru vera ta' Ġesu. L-Ispirtu Santu jġib fina l-paċi, l-Ispirtu Santu jġib fina l-fejqan. Għalhekk bir-Rużarju jsiru ħafna anke fejqan ħafna mirakli fl-istorja ta' Knisja, mhuwiex il-ritornell tal-Ave Marija li jġib il-grazzja, imma inkwantu li jallaqa ma' Marija u l-persuna tagħha issewwa fuqna l-Ispirtu Qaddis. U fejn l-Ispirtu Santu allura hemm il-paċi, hemm il-konverżjoni, hemm il-fejqan, hemm il-miraklu, hemm il-profezzija, hemm l-arfin iktar tal-Alla, hija propju il-ħidma tal-Ispirtu. Dinna naraw anke f'Pentekoste. Pentekoste meta l-Madonna kienet qed titlob mal-Apostli, Ġwanna Pawlu Tieni għandu diskors partikolari fuq hekk u jenfasizza li Pentekoste b'xi mod huwa ta' risposta tal-missier għat-talba ta' Marija. Għax il-Madonna li diġà kien niżel fuq l-Ispirtu Santu f'Nażaret fit-tħabbira, il-Madonna issa qiegħda fil-komunità u qed titlob għall-esperjenza tal-Ispirtu li diġà kellha. Waqt li l-Apostli kienet ma kellhomx din l-esperjenza tal-Ispirtu, Marija kellha. Allura Marija fil-komunità hija dik li qed titlob mod partikolari l-Alla sabiex isewwa bl-Ispirtu fuqna. U għalhekk ir-Rużarju ħanidu hekk irġa' huwa tiġdid tal-grazzja ta' Pentekoste fil-ħajja tagħna u meta jiġi l-Ispirtu Santu bħalma jiġru fil-Qudies, l-Ispirtu Santu jiġi biex jibdel kollox fi Kristu. Is-saċerdot qabel konsagrazzjoni jiftaħ idejh fuq il-kalċi u fuq il-ħobs u jitlob l-Ispirtu Santu jinżel ħalli jkun jista' jibdel il-ħobs u l-inbit fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu bħalma niżel f'Marija u ġab il-persuna ta' Ġesu. Il-laqa ma' Marija issir laqa ma' l-Ispirtu Qaddis. Fil-fatti, San Franġisku Qaddis oħrajn il-Madonna kienu sejħula l-arusa tal-Ispirtu Santu. It-talba ta' Rużarju ħanitek idaħħalna f'din l-arusija bejn Marija u l-Ispirtu illi aħna nsiru l-ewwel frott tagħha bħalma Ġesu
tnissel f'Marija, fir-Rużarju aħna nitnisslu minn Marija u mill-Ispirtu kontinwament aktar fi Kristu. U għalhekk huma daw il-grazzi kbar. Ċertament mhumiex ristretti għal grazzi spirituali għaliex Alla jieħu ħsiebna ġisem u ruħ għax aħna bnedmin, anka grazzi materjali, anka fl-istorja ta' Knisja naraw li tant momenti anka jibsa l-Knisja, per eżempju l-Papa Giovanni Paolo II, ifakkarna li meta fl-Ewropa l-Kristjanità kienet medda, meta l-Ewropa kienet qed tirriskja li titlef il-fidi nisranija u l-Papa kien ħeġġeġ dak iż-żmien illi qed nirreferi għas-sitwazzjoni fl-Lepanto biex l-insar jitolbu Rużarju, Giovanni Paolo II fakkarna li bil-qawwa ta' Rużarju il-Knisja rebħet l-ikbar taqbediet li kellha meta kienet se titlef il-fidi, il-kultura. U naħseb anke dan fi żminietna u relevanti meta għandna kultura qed titbiddel ħafna fejn Ġesu qed jiġi emarġinat fuq diversi livelli, it-talba ta' Rużarju hija mezz divin, mhux mezz uman. Kif il-persuna ta' Ġesu tista' terġa' titnissel, tissawwab fil-qlub tagħna u għal dawk li aħna nitolbu għalihom. Allura, Father Hayden, nistgħu ngħidu li r-Rużarju hija arma spiritwali? Ċertament, din hija xi ħaġa li l-Papa Benedittu 16 milux ħafna propju fis-6 ta' Ottubru tal-2010 waqt li kienet isellem nhar terba l-Papa jilqa' diversi nies li jkunu hemmhekk għall-udjenza u wara jkollu xi ftit momenti u jindirizza n-nies ta' lingwa differenti meta jkun hemm pellegrini ma' ħafna lingwi. Dakinhar kien hemm ħafna Taljani u l-Papa kien indirizza Taljani u fil-messaġġ li qalilhom il-Papa irrefera għat-talba ta' Rużarju bħala l-arma spiritwali tagħna u t-talba ta' kull żmien. Ekku meta rajt dan il-komment illi l-Papa jgħid li Rużarju huwa l-arma tagħna, ħaġa ftakart f'Patri Piju tal-Pjagi. Patri Piju tal-Pjagi darba minnhom f'dera li kellu mill-Madonna kienet tatlu r-Rużarju bħala l-arma li hu kelli juża għall-Ministeru tiegħu. Patri Piju wara kemm nassoċjawh mal-Pjagi, però fil-Patri Piju naħseb ma tarax ritratti tiegħu mela kuruna ta' Rużarju f'idejh. U kien jgħid li l-konverżjonijiet kollha li kienu jseħħu madwaru kien jattribwihom għal talba ta' Rużarju li Marija tagħtilu bħala arma. U l-arma f'liema sens hija arma, ma rridx ngħidu arma fis-sens ta' xi militar ta' ma nafxiex. Hija arma fid-dawl li San Pawl jitkellem li aħna l-ħajja tagħna u di forsi ma tantx inkunu konxi tagħha. Il-ħajja tagħna bħala nsara, anke kieku maħniex insara, il-ħajja tal-bniedem qiegħda f'taqbida mal-ħażen. In-nisrani suppost għandu iktar għarfien tagħha li hemm it-taqbida, però għandu iktar mezzi biex jiġġildilha. U San Pawl jgħid tara illi il-ġlieda tagħna qiegħda mal-qawwa tal-ħażen. U jgħidilna illi 3 modi kif aħna nistgħu niġġieldu din il-ġlieda hija waħda billi bit-talb nitolbu dejjem. Ir-Rużarju huwa talba. U allura jsir arma fidejna f'dan id-dawl kontra qawwa tal-ħażen. It-tieni ħaġa jgħidilna biex naqbdu l-kelma talla bħala x-xabla tal-Ispirtu. Issa meta nifhmu li r-Rużarju huwa bbażat fuq il-kelma ta' Alla huwa meditazzjoni biblika, allura aħna fir-Rużarju qegħdin nitolbu l-Iskrittura. Allura għalhekk ir-Rużarju huwa x-xabla tal-Ispirtu tan-Nisrani. Però minn hekk San Pawl jgħidilna anka sabiex ikonna il-fidi tagħna li tiġi mismieħ tal-kelma talla bħala t-tarka tagħna. U Rużarju propju huwa tarka tan-Nisrani, xabla tat-takka u t-tarka biex tiddefendi. Mhux hekk, jiġifieri aħna għandna l-kelma talla bħalma Ġesu uża kontra x-xitan, però mbagħad għandna l-fidi tagħna li tina nilqgħu propju sabiex aħna nħarsu dak li Ġesu kien qed jagħtina. U Rużarju jkompli iħares il-fidi tagħna. F'dan is-sens li huwa arma, ħanispjega ftit aktar dina. Ġesu meta lil San Pietru ħabbarlu ċ-ċaħdiet tiegħu fil-Vanġelu ta' San Luqa, jgħidlu Piet ix-xitan rid jaħtfek imma jintlab talik biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa u meta tiġi lura saħħaħ il-ħutek. Ġesu jiddefendi bit-talb tiegħu il-Pietru. Ħalli Pietru meta tiġi lura isaħħaħ Ġesu sar it-tarka ta' Pietru. Din għandna bżonn nisimgħu din il-kelma llum. Illum anke meta naraw ħutna anke nsara f'Malta għal diversi raġunijiet anke fuq ix-xjuż ta' familja li jistgħu jkun qegħdin jitilfu l-fidi, aħna fl-obbligu li nitolbu. U jittalb tagħna jekk ma jipprevenix li xi ħadd jitlef il-fidi, imma jsarraf biex xi ħadd jiġi lura wara li jkun tilifha u mbagħad jista' jkun illi jsaħħaħ l-oħrajn. Jiena nittama li pajjiżna ikun hekk jilqa' sejħa lil Papa Benedittu 16 u anke Giovanni Paolo II kienu għamlulna biex Malta tkun eżempju għall-oħrajn li ħutna nsara Maltin li qegħdin jitilqu l-fidi għal diversi raġunijiet f'Malta
bit-talb ta' min jemmen ikun jistgħu jiġu lura u meta jiġu lura ikunu sinjal iktar qawwi għall-oħrajn. Il-Madonna ġewwa Fatima qalet fl-aħħar il-qalb immakulata tiegħi terbaħ, imma fl-aħħar jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar ir-rebħa se tkun tal-qalb li tisma' l-kelma ta' Alla. Għax dik hija l-qalb immakulata, meta minnhom salluqa jgħid mill-bniedem li l-kelma tal-Alla b'qalb safja. Dik hija qalb Marija l-qalb safja u l-Vanġelu ta' Salluqa nafu kemm il-Madonna għandha prominenza fih. Jiġifieri bir-Rużarju aħna nilqgħu il-kelma ta' Alla u ssir tarka tagħna kontra min jipprova jisraq dak kollu Ġesu qalilna fuq kull ixxu, inkluż pereżempju l-ixxu ta' żwieġ u l-familja. It-talba tar-Rużarju allura hija dik li ħatejna u dejjem ħatkun ta' għajnuna meta aħna ħajkonna problemi fil-familja, meta ħajkonna problemi fuq il-post tax-xogħol fis-soċjetà, għax hija t-talba ta' Ġesu. Hija allura t-talba tal-familja u għall-familja. Din kienet xi ħaġa li l-Papa Giovanni Paolo II f'dik l-ittra li semmejt jisimha Rużarju tal-Verġni Marija enfasizza ħafna li l-Rużarju huwa talba l-paċi u talba l-familja. Fil-fatti huwa jgħid kien il-Papa nifsu kien qal inħalli fidejn is-seta ta' din it-talba il-kawża tal-paċi u tal-familja illum. U naħseb daw it-tnejn nrid naqbduhom ħafna anke fiċ-ċirkustanzi storiċi li aħna ngħixu fi żminijietna. Meta naraw anke il-paċi anke madwarna kemm hija medda b'mod reali ħafna u anke kemm il-familja meta tgħaddi mid-dlamijiet u mill-lejl tagħha anke b'mod soċjali għandha bżonn is-sostenn anke tal-fidi sabiex il-fidi tkun il-mezz biex il-familja anka terġa' tingħaqad u tkompli tikber u ma titkissirx. Giovanni Paolo II fl-imma sens jippreżenta anke t-talba bħala il-Rużarju talba għall-familja. L-ewwel ħaġa jgħid isma' aħna fil-familja qed ikolna problemi ta' komunikazzjoni. Il-familja mimlija b'ħafna xeni ta' television pereżempju, nistgħu nżidu l-internet illum iktar invoga m'hemm l-Papa kien kiteb dan id-dokument. U jgħid bil-kemm għandna ħin nitkellmu bejnietna. Jgħid it-talba ta' Rużarju jekk nerġu ndaħluha hija mezz li tiġbor il-familja flimkien għax kif qedna fil-bidu hija talba tal-komunità. Jiġifieri mhux xi ħaġa li nitlabha waħdi. Nitolbuha flimkien. Allura taqadna bejnietna bħala familja. U l-Papa jpoġġiha hekk mod ħellu jgħid u timlina mhux bix-xjeni tat-televiżjoni imma timlina bix-xjeni ta' Kristu fil-familja. U naħseb illi u minna manka jdaħħal it-tfal. Jiena ġiri għamil din il-proposta u nixtieq nerġa' nagħmilha illi min jaf kieku anka fil-familja nippruvaw it-tfal nagħtuhom xjeni tar-Rużarju li jieħdu pexir bihom huma ta' ġifieri jpenġuhom eċċetera, daw li ġiri qasma anka fil-klazzijiet tal-katekiżmu. U propju anka waqt it-talba tar-Rużarju minn kellu jkun għadhom żgħar, ikunu anka jekk jippreżentawha lill-bqija tal-familja. Impoġġu hemmhekk flok nużaw Santa pereżempju. Nużaw dik l-immaġni tagħhom f'dak il-misteru partikolari, tfal ikunu din indaħlu anke b'xi ħaġa li jagħmlu huma b'mod kreattiv, anke jekk ma tkunx lesta penġija, penġuha huma kif jafu huma, imma tkun qed tirrippreżenta dik ix-xena partikolari mill-ħajja ta' Ġesu. Jiġifieri kieku kellna it-tfal fil-familja ngħidulhom jagħmlu di bil-mod il-mod, forsi xi ħadd ikun jista' jiġborhom flimkien daw ix-xeni. U għaliex le, xi ħadd ikun daqshekk riskjuż u kreattiv li jpubblikhom bħala xi ħaġa verament mit-tfal li tista' tkun għat-tfal. Imma l-puntu li qegħdin nimlu il-familja nimluha b'dawn ix-xeni li fakruna mill-ġdid f'din il-ġrajja ta' Kristu mela qed ningħaqdu flimkien u qed nibnu l-familja anka b'din l-immaġni ta' Ġesu. Il-Papa jgħid li minħabba l-qawwa li għandha r-Rużarju jara l-familja għaddej momenti jibsa. Isma' daqsxejn xejn mod partikolari. Kemm minnhom jgħid xi drabi l-ġenituri jħossuhom diżappuntati ħafna għal falliment ta' wliedhom quddiem il-qerq tal-kultura tad-droga. It-tħayyir għal pjaċir bla rażan, it-tentazzjoni għal violenza u l-ħafna espressjoni ta' dak li ju bla sens u disperazzjoni. U dan kollu, Giovanni Paolo II ħeġġeġ il-ġenituri biex jitolbu Rużarju għat-tfal u mat-tfal minn età bikrija. U għalhekk minnhom, minkejja li din mhix is-soluzzjoni għal kull problema, imma Rużarju għajnuna spiritwali li m'għandix tiġi smata inqas mill-ħaqqa jew li tiġi mwarba. U naħseb dan żbalja minna. Qed nikkwota Giovanni Paolo II, ismu sejħulu Beatu issa, illi qed jirrikonoxxi li f'ċerti momenti ta' ma rrikonoxxejniex biżejjed il-qawwa ta' din it-talba u hekk qed jirreferi għalina l-insara mhux qed jirreferi għal mhumiex nisrani u xi drabi anke warra bnija.
U l-Papa Ġwanni Pawlu II dak li xtaq li fil-familji nerġu ndaħlu din it-talba għal-qawwa spiritwali kollha li tkellimt fuqha qabel u għal-qawwa spiritwali sta kollha l-familja. Importanti li konna talim tajjeb għaliex sfortunatament naħseb il-ħaġa titwarra għax ma jkunx hemm talim tajjeb fuqha. U allura ma narawx il-validità u l-valur kbir tagħha, imma meta dan niskopruh mill-ġdid, allura ma nistgħux inwarbuh mill-ġemp. Jiena naħseb illi ngħidha hekk, jekk il-Knisja titlobna biex nitolbu rużarju, jekk il-Madonna titlobna biex nitolbu rużarju, min aħna biex ngħidu le? Min dik il-familja biex tgħid le għas-sejħa tal-Knisja u għas-sejħa ta' Marija? Ġwanni Pawlu II jikwota l-Father Peyton huwa qassis Amerikan kien magħruf bħala The Rosary Priest fetħu l-kawża anke l-beatifikazzjoni kien jgħid the family that prays together stays together. Il-familja li titlob flimkien tibqa' flimkien. U l-familja titlob ir-rużarju b'mod speċjali flimkien. Hija l-familja li tibqa' flimkien. Għażis semmija. Il-Knisja tagħmilek il-proposta. U iktar Marija tagħmililek. Int kif ħadd tweġib għaliha fil-familja tiegħek? Qegħdin fil-kumpanija tiegħi Noel Bartolomei għaw Father Hayden Williams Kapuċċin li flimkien qegħdin nitkellmu dwar it-talba tar-Rużarju illum f'din il-ġurnata partikolari. Illum qegħdin nitkellmu dwar ir-Rużarju u l-familja. Xtaqt issa nitkellmu dwar il-misterju tal-ferħ, Father Hayden. Iva, Noel, konna din naraw il-qawwa ta' Rużarju, l-esperjenza ta' Rużarju fid-daw tal-familja, ħalli nieħdu l-misterji tal-ferħ u narawhom wieħed mill-perspettiva tal-familja ma. Hekk l-ewwel misterju tal-ferħ aħna nikkontemplaw meta hekk il-Madonna qalet li iva tagħha u Ġesu tnissel ġewwa fiha. L-Anġlu Gabriel ħabar il-Marija li kellha tkun Alla. U naħseb minn tal-familja rridu naraw ħaġa partikolari mhu speċjali żwieġ. Alla l-imbierek uża żwieġ ta' Marija bejn Marija u Ġuseppi biex minnu f'dil vokazzjoni tom vokazzjoni oħra. U naħseb jiena il-familja li tikkontempla ir-Rużarju flimkien anke f'dan il-mument tkun familja li bil-mod li hija tiskopri imma aħna sempliċement familja jew aħna għandna vokazzjoni oħra fil-familja tagħna. Pereżempju, li nkun familja fis-soċjetà dak huwa given ħanejtek. Imma salina familja nisranija. Dik mhux vokazzjoni ġo vokazzjoni. U l-Madonna hekk għandha din isbuħija illi relazzjoni tagħha, iż-żwieġ tagħha qed jiġi offrut l-Alla biex minnu jagħtiha vokazzjoni oħra li tkun tista' taqdi fih dan il-komunità. U allura hekk familja li titlob ir-Rużarju, koppja miż-żewġa li titlob ir-Rużarju, f'dan il-mument għandha propju tirrealizza hija imma l-mulej jista' jkun illi bħala koppja qed jagħmlilna sejħa oħra lilna u mhux sempliċement daqshekk aħna miż-żewġin, jista' jkun li Alla miż-żwieġ tiegħi irid xi ħaġa oħra inħalluh jekk irid jagħmlilna. Il-Madonna ma qatitx qalba illi kellha vokazzjoni ġo vokazzjoni għal raġuni waħda f'dal mument nikkontemplaw għaliex l-Ispirtu Santu niżel fuqha. Marija għarfet illi setet tgħix din is-sejħa tagħha bil-qawwa tal-Ispirtu. Mela żewġ affarijiet dal-mument. Narfu li aħna għandna sejħa fil-ħajja u din is-sejħa irdu nixuha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. It-tieni misterju tal-ferħ hija meta Marija iżżur lil Eliżabetta. Għandna laqa ta' żewġ nisa u żewġ titrabi. X'qegħdin nikkontemplaw hawnhekk? L-ewwel ħaġa li qed nikkontemplaw hemmhekk naħseb huwa d-don tal-ħajja. Jiġifieri il-familja kif darba qal Papa Ġwanni Pawlu II hija santwarju tal-ħajja. U naħseb hawnhekk qegħdin nikkontemplaw il-ħajja kif tibda hekk fih dan il-familja. Il-ħajja li tibda anke fil-konċipiment fih dan il-familja u naħseb huwa mument fejn il-familja għandhom jitolbu anke biex jitrabi fil-ġuf jiġu mħarsa, mu speċjali minn dak li huwa l-abort. L-ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa għandna mument tal-laqa bejn ġiex familji,
Ġifieri Madonna marret daħlet il-Vanġeli daħlet għan Zakarija u selmet l-Elizabetta. Jekk ġifieri ma marrix kellem Elizabetta biss, marret il-taqa. U mis-sabiħa Marija l-ewwel ħaġa li tagħmel bħal omm Alla li tmur għand familja. L-ewwel ħaġa li tagħmel Madonna meta issir omm Alla tmur għand familja. Jien taf ifakkarni, dan ifakkarni meta Ġesu bat l-apostli biex jevanġelizzaw. U Ġesu jekk noqogħdu attenti fil-Vanġelu jibgħathom għand familja. Mhux għand niżbux ġenerali, il-familja li teħtlu għandha ibqgħu hemmhekk għalna. Il-Madonna ra l-ewwel waħda kieku li qed tobdil il-Ġesu li hija qed tmur għand familja. U allura jekk fl-ewwel misteru kontemplajna illi għandna jista' jkun li għandna vokazzjoni miż-żwieġ tagħna. Jista' jkun dil-vokazzjoni trid tiftaħna għal aktar familji fil-ħajja tagħna. Jista' jkun jekk int għandek żwieġ li huwa b'saħħtu sejjer tajjeb, tiskopri li l-preżenza ta' Ġesu fi żwieġ tiegħek, is-sejħa ta' żwieġ tiegħek ma tix tingħalaq fiha nfisha, imma inti tinfetaħ għal familji li forsi għandhom problemi u żwieġ tiegħek isir ta' qadi għal żwieġijiet oħrajn għax il-Madonna dik li qalet li l-qaddejja tal-Mulej għand Elizabetta issir il-qaddejja tal-bnedmin. Jista' jkun li aħna li nitalmu bħala familja nkunu qaddejja ta' xulxin u forsi f'din anke nagħmlu pass oltre li f'dan mument fir-Rożarju tajb nikkontemplaw kif huma anke relazzjonijiet tagħna mal-extended family tagħna. F'soċjetà li anke l-familja nukleari, ġifieri l-familja tal-qalba u l-familja ftit iktar estiża xi kultant qed jiddisintegraw, dal-mument Marija tellimna kif noħolqu solidarjetà bejn l-istess membri tal-familji tagħna. Mhux għax ma nisbżon għajnuna aħna, għax Marija kienet ilha, però fil-bżonn tagħha infetħet iktar għal bżonnijiet tal-familjari tagħha. Mhux sabiħ anke fil-familja tagħna f'dan il-mument niftakar imma jiena kif qed ninfetaħ għal bżonn tal-familjari tiegħi meta forsi jiena stess għandi bżonnijiet tiegħi fil-familja. Jekk inkonna ħarsu lejn it-tielet misterju minn tal-ferħ, it-tielet misterju tal-ferħ aħna nikkontemplaw meta Ġesu twilet. U allura għandna il-bidu tal-ħajja. Ġesu li huwa Alla, veru Alla, issa wkoll f'dan il-mument sar veru bniedem. Ilu 9 xhur jifforma fil-ġuf ta' ommu u qed nikkontemplaw meta il-misteru tal-inkarnazzjoni seħħ u Ġesu sar bniedem. X'qegħdin nifhmu b'dan il-misteru? Hekk f'dan il-mument meta narawh mill-perspettiva tal-familja u għal-mument li Ġesu jrid isir wieħed minna fil-familja. Hemm differenza bej li Ġesu ikun f'ħajtek u li Ġesu jsir ħajtek. Ġesu meta tarbija titwilet issir il-ħajja tal-koppja. U Ġesu hemmhekk sar il-ħajja sħiħa vera ta' Marija u Ġuseppi. Hija l-ewwel familja li tilqa' lill-liben tal-lafija. F'dan il-mument bħala familja rridu nikkontemplaw li dan Ġesu irid isir tassew wieħed minna, irid isir il-ħajja tagħna fil-familja tagħna. Irrid isir verament dak li aħna qed niddependu minnu, irrid isir daqshekk qrib tagħna li jiġi jgħix fostna bħalma Marija setet tmissu, setet tanqu, setet tħobbu, setet tlibsu. Ġesu irid isir daqshekk qrib dak li tfisser l-inkarnazzjoni, irid isir daqshekk qrib ta' kull wieħed waħda minna. Fl-istess ħin naħseb li anke meta nikkontemplaw dal-mument mill-lenti tal-familja għandu jfakkarna li l-ħajja tagħna ċaqalla li huwa l-ħajja vera li jsir bniedem. Kemm qed inkunu umani bejnietna fil-familja. Ir-Rużarju f'dal-moment irid jgħinna biex aħna numanizzaw aktar ir-relazzjoni ta' bejnietna. Il-mod kif aħna nitkellmu qed inġibu ruħna vera ta' bnejdimin fil-familja. Jekk dan Alla li ma kellux il-sin ħawieħed biex jistejdilna nħobbkom. Aħna li għandna l-sin ma ngħidux dil-kelma bejnietna fil-familja. Jekk dan Alla li ma stajniex narawh għamel mezz li jkun viżibbli biex narawh u jkun preżenti, jiena nista' nassenti ruħi mill-familja u jien li għandi ġisem insir spiritu fil-familja ma nidirx meta Alla li hu spiritu sar laħam biex jidher. Hekk naħseb li dan il-misterju jagħtina t-tenerezza tal-umanità kollha illi Alla qed jurina fl-inkarnazzjoni biex aħna nkunu se ngħixuha fil-familji tagħna. Nix nagħmel enfasi żgħira naqbih dal-mument huwa San Giuseppe. San Giuseppe huwa il-figura maskili f'dan il-moment, xi kuntant forsi faċilment dan kollu tal-prużarju nassoċjaw mal-mara, man-nisa. Però San Giuseppe huwa dak li qiegħed jilqa' dan kollu permezz ta' Marija. Ġifieri
l-aspett anka maskili f'dan kollu, il-Madonna hija dik li qed tagħti lil Ġesu qed weldu, però San Ġusepp huwa r-raġel u dak li jipprovdi, huwa qed jieħu ħsieb jippreparu l-ambjent kollu. Forsi din hija sejħa l-missirijiet fil-familja f'dan il-mument kif kun sabiħ il-missier ikun dak li qed jipprepara anke l-ambjent tat-talb fil-familja. Dak li qed jipprepara l-ambjent biex jaħares il-Ġesu. U li anke l-missier ikun bħal Kristu meta twilet San Ġusepp kien dak li proteġih. Il-missirijiet għandhom il-rwol u dmir li f'dan il-moment jistgħu jikkontemplaw fir-Rożarju li jipproteġu l-fidi ta' wliedhom. Li jipproteġu l-fidi fil-familja, mhux biex ikunu paternalisti f'sens negattiv, imma xi għall-missjoni tal-paternità fih dan il-pjan ta' Alla li tissalvagwardja u tħares il-fidi li hija Kristu nnifsu fil-familji tagħna. F'dan il-misteru wkoll niltaqgħu mar-rajja u allura Ġesu li twilet u mal-ewwel mumenti ta' ħajtu iltaqa' mal-familji ta' daw in-nies foqra imwarbin u allura Ġesu li wkoll irid ikun ma' kulħadd. Ġesu li mhuwiex tal-kbarat jew ta' xi ħadd elit jew ta' xi ħadd partikulari, imma Ġesu ta' kulħadd. Xtaqt imorru għar-raba' misteru, ir-raba' misteru fejn jitkellem fuq meta sitna Marija ippreżentat lil bina Ġesu fit-tempju. F'dan il-moment jiġri xi ħaġa ħafna sabiħa hekk fil-ħajja ta' Ġesu ta' Marija. Marija tmur hemmhekk u tkun qed tobdi liġi partikolari tal-Antik Testament tal-purifikazzjoni tal-mara wara li twellet, però anka il-fatt li l-ewwel wilt fil-liġi tal-Antik Testament kellu jiġi offrut lil Alla. Allura raw xi tiġri b'mod sabiħ. Ġesu huwa l-uniku wilt ta' Marija u jitmur biex toffrih l-Alla, il-missier. Issa interessanti Ġesu bħala bniedem allura jidħol f'relazzjoni ma' Alla l-missier permezz ta' Marija f'dan il-moment. U dinha tfakkarna ħaġa tant sabiħa illi Marija lilna tittejna biex inkunu bħal Ġesu tittejna li aħna nidħlu f'relazzjoni ma' Alla. Ekku dan il-moment ifakkarni anka f'dik li aħna tradizzjonalment Ġwanni Pawlu II kien jagħmel ħafna il-konsagrazzjoni tagħna, il-konsagrazzjoni id-dinja pereżempju Ġwanni Pawlu II, però aħna dwar familja. Il-bżonn li aħna nikkonsagraw il-familji tagħna lil Marija biex permezz ta' Marija hija żommna aktar qrib ta' Ġesu u permezz ta' Ġesu nkunu qrib ta' l-missier. Hekk ġifieri waqt li Ġesu qed jiġi konsagrat fit-tempju f'dan il-mument fir-raba' misteru, jista' jkun mezz kif aħna il-familji tagħna nofruhom ħanpoġġiha b'mod hekk sempliċi u sabiħ li noqogħdu fih dan Marija fuq idejha kif Ġesu tarbija kien fuq idejha u qed tippreżentah l-missier. Aħna rridu nkunu hemmhekk ma' Ġesu. Kemm ikun sabiħ kieku aħna f'dan il-mument fir-Rożarju aħna noffru il-familji tagħna biex Marija tħarishom u tkun dejjem li tibqa' tippreżenthom quddiem Alla. F'dan il-mument partikolari inti hekk semmejt ġustament ir-rajja nies emarġinati eċċetera. Nasab anke jista' jkun mument fejn aħna noffru mhux biss il-familja tagħna f'del posta ta' Rożarju, però tant familji li forsi qegħdin jitkissru, tant żwiġijiet li jkun għaddej momenti jibsa illi inpoġġuhom fih dan Marija, fih dan Marija f'dak il-mument hemm Ġesu tarbija, Ġesu li huwa fraġli, m'hemmx Ġesu mod simboliku Ġesu fih dan Marija aħna naraw darbtejn, naraw dan il-mument u naraw fuq il-Golgota fil-pjetà meta Ġesu s-serġa jkun f'idejha mejjed il-żewġ momenti tal-fraġilità ta' Kristu. U propju anka il-momenti tal-fraġilità anka tal-familja fil-bidu tagħha għax il-familja anka mlas psikoloġiku ħadd jgħidilna l-ewwel 5 snin kemm huma diffiċli, il-familja qiegħda titwielet iż-żwieġ. Allura l-żwieġijiet anka fil-bidu tagħhom impoġġuhom f'riġlej Marija. Però anka meta nafu l-żwieġijiet xi drabi jidhru donnu waslu fl-aħħar tagħhom il-Kalvarju tagħhom nerġgħu nsibu l-Marija f'dak il-mument. Marija wkoll nsibuha fil-mument tat-tieġ ta' Kana, ġifieri hemm dir-rabta sieħa li aħna nistgħu npoġġu ir-relazzjoni ta' żwieġ u l-familja f'idejha biex jitofrihom lil Alla. F'dal mument ukoll Madonna detta żgħirna fuq li tintaqa' Maxmun u Manna, żewġ profeti li jikkonfermaw lil Marija l-esperjenza tagħha li dan bina Ġesu tas-sewwa mhux bniedem normali, imma huwa li ben ta' Alla, huwa l-Messija. U hawnhekk xtaqt indaħħal l-anzjani fil-familja. Għax l-anzjani għandhom rol kbir. Il-Madonna kellha bżonn lill-annoxmun biex jikkonfermawla l-esperjenza li kienet għaddit minnha. Ikellmuha dwar it-tarbija tagħha. L-anzjani għandhom ħafna xi jgħidulna dwar l-esperjenzi tagħna. Għandhom ħafna x'jagħtuna mill-memorja tagħhom, mill-esperjenza tal-fidi tagħhom.
Allura naħseb ikun ħaġa sabiħa li anke intom anzjani f'dan il-mument f'din il-posta tar-Rożarju ħossu daqsxejn ftit tagħkom li jintkom għandkom ħafna xtatuna fil-ġenerazzjoni tagħna. Għandkom ħafna xtejdunna dwar Kristu, kif xmunu għandna tkellmu dwar Kristu. Il-ġenerazzjoni tagħna li hija żagħżugħa bħalma l-Madonna kienet żagħżugħa għandha bżonn tisma' dwar Ġesu. Hija missjoni tagħkom anzjani li f'dil posta tar-Rożarju nixtieqkom tagħtuwilna. L-aħħar misterju tal-ferħ huwa meta sitna Marija flimkien ma' San Giuseppe isibu lil Ġesu fit-tempju imdawwar bl-orrif. X'qegħdin nimmeditaw? Madonna, hemm diversi aspetti li nistgħu nimmeditaw fuq dan il-mument fejn jidħol il-familja. L-ewwel ħaġa nistgħu naraw il-Ġesu li qed jiddiskuti mal-orrif. U allura nistgħu naraw li anke fi żminijietna għandna diversi orrif li jitkellmu dwar il-familja. Però fil-kuntest tal-ħafna ilħna tal-familja, fuq iż-żwieġ u l-familja, aħna nisimgħu il-leħen ta' Kristu. Jekk il-leħen ta' Ġesu jista' jkun minn għalih dan huwa żgħir, dan Ġesu mhux l-għaref li aħna għandna bżonn, però Ġesu qiegħed hemmhekk u kulħadd kien qiegħed jisimgħu għax l-erf tiegħu huwa l-erf ta' Alla. U aħna noqgħdu attenti li ma nippruvawx insiktu l-erf ta' Alla fi żminijietna u nibdluh mal-erf tal-bniedem. Ċertament, Alla jiddialoga mal-bniedem. Ġesu kienet jiddialoga mal-orrif ta' żmienu, però l-orrif ta' żmienu kienu umli u semawh fit-tempju dakinhar. L-orrif tagħna fuq il-familja qegħdin jisimgħu il-Ġesu llum fi żminijietna. Inħallu ftit l-orrif il-barra. Aħna fil-familja stess. Qegħdin nisimgħu Ġesu x'għandu xejn dwar mhux il-familja b'mod ġenerali issa ma dwar il-familja tiegħi. Ħaġa oħra nistgħu nikkontemplaw dwar il-familja hija l-fatt li l-Madonna qed tfittex il-bina u qed tfittxu b'qalba maqsuma, ċe membru tal-familja li għal-mument mhuwiex mal-familja. Naħseb aħna ħafna mill-familji tagħna din jgħaddu minn din l-esperjenza hu li membri tal-familja m'għadhomx mal-familja, jew għax ir-raġel telaq il-mara, jew għax it-tfal iddeċidu li jitilqu u marru jikobetaw ma' xi ħadd, jew għaliex marru jaħdmu barra minn Malta, jew għaliex telqu mhux fiżikament mill-familja imma emozzjonalment iddistakkaw lilhom infushom, qegħdin hemmhekk imma naqas ir-rispett, naqset l-intimità, naqset l-imħabba, naqas il-mument li niklu flimkien, naqas il-mument li nieħdu pjaċir niċċajtaw flimkien. B'xi mod neqsin mill-familja. Marija turina l-isma min jonqos mill-familja, il-problema mhix tiegħu li telaq. Il-problema tagħna biex infittxuh. U naħseb jekk irridu nieħdlu f'dan il-mument anke bħala talba ikun talba ta' tfittxija li nitolbu għal dawk li tbetu mill-familji tagħna, noffru dak il-posta partikolari għalihom. Il-mument kif jaraq dan il-misteru huwa li Marija u Giuseppi niżlu Nazaret u Ġesu niżel jobdihom. Ġesu fil-familja kien jobdi u naħseb hawnhekk għandna żewġ affarijiet li rridu nimmeditaw fil-familja. One li nrawmu l-uliet fl-ubidjenza lejn il-ġenituri. Il-virtù tal-ubidjenza huwa virtù estremament importanti fil-ħajja tan-nisrani. Id-dnub huwa diżubidjenza lejn Alla. U t-tfal li jibdew jidraw ikunu ubidjenti fl-imħabba lejn Alla billi li jobdu l-ġenituri. L-ubidjenza ta' tfal lejn il-ġenituri xi kuntant naħseb jiena rattabnija ftit. Il-ġenituri mhux dejjem jifhmu li l-ubidjenza lejhom hija sinjal kif qed irawmu t-tfal biex jibdew jobdu l-Alla fil-ħajja tagħhom u jobdu l-kelma tiegħu. U xi drabi t-tfal diffiċli biex jifhmu għax jirribellaw għaliha il-mod kif niddiljaw magħha tkun ħafna aktar ta' pożizzjoni milli edukazzjoni fuq it-tfal. Il-ġenituri jisu qegħdin jedukaw it-tfal għall-ubidjenza lejn Alla meta jedukawhom biex jobduhom, però dak ifisser li l-ġenituri qegħdin jerfgħu fuqhom ir-responsabilità li jkunu edukaturi nsara li qegħdin irrawmu l-uliedhom fil-valuri fil-fidi nisranija mibnija fuq il-Vanġelu. U dak ifisser ukoll il-jekk iridu li l-uliedhom jobduhom qabel huma jridu jkunu din jobdu l-Alla. Ġesu imur jobdi lil Marija għax Marija tobdi l-Alla. Allura naħseb hawnhekk għandna mudell anke ta' familja li mibnija fuq l-ubidjenza li mibnija fuq l-imħabba. Ġesu li jobdi l-Marija u l-Ġuseppi. U Marija u Ġuseppi li jobdu lilu. Araw li bent Alla daqshekk iċċekken għalina. U anke li rridu nistaqsu ħaġa oħra u nagħlqu biha f'dan il-mument. Aħna qegħdin nisimgħu Ġesu x'għandu xi jgħid fil-familja tagħna. Għandna din l-obbedjenza tal-familja lejn il-kelma tal-Alla, jiġifieri iż-żwieġ tagħna. Iż-żwieġ tagħna personali u anke żwieġ tagħna fis-soċjetà. Fuq xi qed jinbena.
qed jinbena fuq ir-ramel jew fuq qed jibna fuq il-blat. Ġesu meta qal il-parabola li min jibni fuq ir-ramel fuq il-blat qal li fuq it-tnejn ħajġi il-maltemp. Ma qalx li fuq min jibni fuq il-blat il-maltemp ma jiġix. Il-maltemp jiġi fuq kulħadd fil-ħajja. Id-differenza hi li min jibni ħajtu fuq il-blat il-maltemp jiġi, però ma jkaxkrux, ma jħottux. Min jibni fuq ir-ramel il-maltemp jiġi, jkaxkru u jħottu. Iż-żwieġ tagħna fuq xi qed nibnuh. Il-Ġesu qed nuħduh magħna d-dar fin-Nażaret tagħna, qegħdin nibnu żwieġ u l-familja tagħna fuqu li hu l-blat jew fuq l-opinjoni tal-bniedem li huma r-ramel. Il-maltemp jiġi fuqek u jiġi fuqi. Kif qed toħroġ minnu skont jekk hemmx Ġesu u qed tibni żwieġ u l-familja tiegħek fuq il-kelma tiegħu. Slamlu talba ta' konsagrazzjoni l-Ġesu Marija ispirata mill-talim tal-Papa Giovanni Paolo II fil-Familjaris Consorzio. Ġesu Marija u Giuseppi, familja mqazza ta' Nazaret, lilkom nafdaw kull familja f'Malta u f'Għawdex. San Giusepp, inti raġel ġust u ħaddim dejjem sejjer li ħarizd b'mod l-aktar xieraq il-Ġesu Marija. Ħares, iddefendi u dawwa lill-familji kollha tagħna. Marija, il-Knisja, kun ukoll il-Knisja tad-dar u bil-għajnuna tiegħek ta' għamel li kull familja issir verament Knisja ċkejkna li turi u tgħix il-misteru tal-Knisja ta' Kristu. Marija, il-qaddejja tal-mulej, kun int ta' eżempju għal-familji biex jilqgħu bl-umiltà u l-ġenerożità kollha rieda Alla. Marija, l-omm imnikta ħdejn is-salib, farraġ fid-batija u x-xotta dmuħ ta' dawk li qegħdin ibatu minħabba d-diffikultajiet tal-familji tagħhom. Mulej Ġesu, sultan tal-ħolqien kollu sultan tal-familja. Saltan inti f'kull familja nisranija bħalma kont f'Kana. Ħalli tagħti l-familji Maltini u Għawċin id-dawl, il-għena, il-ferħ u l-qawwa. Amen. U b'dawk il-momenti ta' riflessjoni wasalna biex nikkonkludu dan il-programm hawnhekk nixtieq nirringrazzja lil Father Hayden Williams Kapuċċin li kien magħna, jiena Noel Bartolo nixtieqilkom islim.